Ikompli joħroġ biċ-ċar li d-deputati tal-Oppożizzjoni nqabdu ma jafux se jabdu jgħidu fuq il-proposta tal-partit tagħhom stess li trid twaqqaf u tillimita lil dawk li jikru l-proprjetà tagħhom. Proposta li toħroġ mill-pre-budget document tal-Partit Nazzjonalista trid li jkun hemm limitu fuq kemm ġranet fis-sena għandhom isiru dawn il-kirjiet. Quddiem il-Parlament staqsejna lill-ex Viċi Kap Nazzjonalista David Agius li tant ma kienx jaf dwar din il-proposta tal-partit tiegħu stess li l-ġurnalist spiċċa jaqralu kelma b'kelma dak li kien hemm miktub fuq id-dokument. Fil-pre-budget document li ġillikjat mill-Partit Laburista intqal kif il-Partit Nazzjonalista ħajkun qed iwaffqu l-kredit tal-Airbnb. Xi tgħidli fuq dan? Hawnhekk miktub. Iva mela. Tista' taraħħa hawnhekk. X'hemm Limit on rental days. Establish a maximum number of days a property can be rented out per year to limit the impact on local neighborhoods. Sewwa, xi tfisser? Ippressat David Agius ipprova jġib fix-xejn u jwaqqaċċajt il-mistoqsija li għamilna. Jiġi ma sax nagħmel mistoqsija fuqha jiena. Ma sax nagħmel mistoqsija fuqha. problema li L-istess bħalu għamel Ivan Bartolo li viżibilment skomdu kien ħadd dokument minn idejn il-ġurnalist u beda jxejru l-emmu hawn u jgħidilna li m'għandux għalfejn jagħtina risposta se jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Għandkom verżjoni mhux ħażina ta' Neħejtu għatakom il-miżura. m'għandix għalfejn intik risposta, m'għandix għalfejn.